Il-Kommissjoni tal-Etika Ġurnalistika mponiet sanzjoni ta' ċensura gravi fuq il-prezentatur tal-Istazzjon Nazzjonali Lu Bondi. Bondi stabħati ta' sassinju tal-karattru mġiba mux etika fil-konfront tal-editur u ġurnalista tal-ġurnal l-lum Ġulja Farrugia. Fartiklu li kiteb fil-blok tijaw nar-23 ta' Wissuljada, Lu Bondi naqas mill verifika informazzjoni li għastessi pubblika meta kien possibbli li għamel dan. Il-Komissjoni tal-Etika Ġurnalistika għalet li fil kitba tijaw il-prezentatur tal istazjon Nazjonali ta' xifem l-arreja tijaw li Ġulja Farrugia għanda jew jista' fil-pussess tagħha fil-mat li juri lil min spara fuq Rejmint Karwana. il kommissjoni għalet li jekk dan huwa minnu allura ta' xifem li Farrugia qed tostakola il kors tal-ġustizzja billi qed iżomm informazzjoni sensittiva u rilevanti dwar il-qtil ta' Rejmint Karwana. Il-Kommissjoni għalet il-Bondi u kolli s li il għandam nejn taraf li xħadde f'dawk l-istess filmati u ritratti b'insinuazzjoni ċara u diretta lej missiera. Il-Kommissjoni tal-Etika Ġurnalistika tal tal fema illi kas traġiku bħal dan intuża b'mot irħis u sempliciment bilan illi Farruġa tiġi ġi attakkata personalment meta ma kellax taqsam b'lebda mot mal-kas illi kinsieħ meta kienet ta' zaħra.